Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ Xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nibdew noqorbu lejn tmiem l-istaġun tas-sajf. Ovvjament nagħtu merħba lura il-futbol kemm internazzjonali u anke dak ta' Malta. U nibda billi nirringrazzjakom l-ewwel ħaġa tal-li segwejtu lili u l-sħabi fil-programm ta' nhar it-tnejn illi għadda. Ġejt miklub mill-editur il-ħabib tagħna Antonella Qabela li ovvjament nerġa' nirringrazzjah tal-fiduċja li reġa' tani biex nerġa' nkun parti mit-tim tal-Kamra Sportiva ta' din is-sena. Naqqa video żgħir fuq il-logħob li għandna ġewwa Malta nhar dal-weekend illi ġej. Mela għandna Imqabba u Bormla u Gargur u Dingli. Żewġ logħob tal-Jubilee Cup. Imqabba u St. George's għandek St. George's illi bħalissa jinsabu fl-Amateur 2 jew inkella kif nafuh aħna t-Third Division, però naf illi ħadmu tajjeb u għamlu kampanja akkwisti, u għandek l-Imqabba illi għadhom kemm ġew promossi lura fl-Amateur 1 jew kif nafuh aħna s-Second Division. Jidher illi ħadkun logħba pjuttost interessanti għalkemm nemmen il-favoriti huma Imqabba ħabba li wkoll issa investew forsi players ta' iktar level peress li jinsabu naqra fi grupp iktar avvanzat minn Bormla, però Bormla huwa dak it-tim illi kull sena jagħmel xogħol tajjeb u jekk min issejjer żball dal-istaġun kienu biss ftit il-bogħod milli jerġgħu jieħdu posthom fl-Amateur 1. U mbagħad għandna Gargur ħaddin tal-Jubilee Cup. Gargur illi ħadu sammew posthom fis-Second Division u ħaddin illi jinsabu wkoll fit-Third Division, però rajna wkoll kampanja kwisti miġġiex naħat. Onestament ġiex logħbiet illi wieħed ma jistax jobsor eżatt fejn sejrin, però jiena naħseb jien illi mill-ftit li segwejt fuq dawn l-4 ijiem nemmen illi bejn Imqabba u St. George's nżomm l-Imqabba u Gargur u ħaddin li nżomm il-Gargur. Però ovvjament kif jgħid il-Malti kull logħba fiha storja. Jiġifieri ħadd ma jista'. Però sta ħan nitkellem fuq l-iktar logħba illi aħna d-dilettanti tal-futbol qegħdin nistennew li ħadd intlab f'31 ta' Awwissu. Dik bejn iċ-Champions ħamru Spartans u Valletta illi reġgħu ħadu posthom fil-kampjonat fl-ogħla diviżjoni tal-futbol Malti. S'issa rajna Valletta Birkirkara ħamru Ntarxien. Nemmen illi rajna l-Valletta f'dan is-sajf b'numru kbir ta' kwisti illi naħseb ħajkunu jidher skwadra pjuttost kompetittiva u taw diġà wirja impressjonanti kontra t-tim ta' Birkirkara illi tilef iġġiex finals issa l-istaġun illi għadda. Però ovvjament nemmen li Birkirkara wkoll tista' tkun ta' challenge, però lil minn dak jiena onestament logħba li taħraq qed nistennew atmosfera sabiħa verament f'taqali. U mbagħad għandek Ħamrun illi Droma ħaltarxin u Plus illi jistgħu jikbu l-istorja għandhom moral ħafna għoli u li żgur illi l-partitarji tagħhom ħajmorru b'rebħa u naħseb ħajkun hemm iktar enerġija man-naħa ta' Ħamruniża. Biss kif diġà qed nemmen illi Valletta se jkunu wkoll peress li għadhom tilgħin mill-first labu logħba tajba hemm iktar naħseb f'dan rajna s-sapport ta' Valletta iktar ingħaqad wara li ġew promossi t-timijiet, allura jiena nemmen illi ħadkun logħba pjuttost kombattuta. Jekk ikolli nagħżel jum ħa nagħżel xejn, ħanejt illi draw, però qed nistenna logħba pjuttost interessanti nittama li logħba tkun kontrollata tajjeb u nittama wkoll illi l-eluf ta' nies li ħajjiżlu nhar il-Ħadd niltaqgħu kollha kemm aħna f'ambjent sportiv. Jiena dak kien kollox min-naħa tiegħi nawgura l kulħadd il-kumplament tal-ġimgħa tajba u jekk ovvjament Alla jrid niltaqgħu għal nhar it-tnejn għall programm li jmiss miegħi u ma' sħabi għall programm Botta u Risposta. Sa dan it-tant nawguralkom ħudu ħsieb u komplu gawdu l-aħħar ftit tas-sajf. Grazzi ħafna.
Wave Beats Music. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Nirringrazzja lil Sieħbi Joseph tal-tbassir li tagħna u issa nilqakom għad-tbassir li għandna għall-kampjonat tas-Serje A ġewwa l-Italja. Mill-programm li għandna t-tieni programm ta' dan l-istaġun, iż-żewġ logħbiet li għażilt huma Bologna kontra Como u Lecce kontra Milan. Tgħiduli għalfejn għażil dawn il-logħbiet u l-logħbiet ta' Napoli, Inter u Juventus ħallejthom barra. Bażikament għażil dawn iż-żewġ logħbiet għax nemmen li pereżempju Bologna kontra Como hija logħba li naħseb li tkun waħda bilanċjata. Logħba bejn żewġ timijiet li jilagħbu futbol tajjeb. Żewġ timijiet li matul l-istaġun li għadda kienu tnejn mis-sorpriżi pożittivi li kellna fil-kampjonat Taljan u għażil din il-logħba wkoll għal fatt li Bologna, rebbieħa tal-Koppa Italja, bdew il-kampjonat telfa away kontra Roma fil-waqt li Como taħt it-tmexxija tal-coach Spanjol Fabregas bdew l-impenji tagħhom b'rebħa ġewwa darhom kontra Lazio ta' 2-0. Bħalma juru l-odds ta' Eabet din tidher li tkun logħba bilanċjata, fil-fatt rebħa l-Bologna qiegħda mniżla bħala 2.11 fil-waqt li draw u rebħa għal Como għandhom l-istess odd li huwa ta' 3.36. U dan juri li din il-logħba mistennija li jkun hemm bilanċ għalkemm skont l-odds Bologna jibdew favoriti forsi anke minħabba l-fatt li ħajjilagħbu ġewwa darhom. Jiena min-naħa tiegħi aktar ngħid li din il-logħba tispiċċa fid-draw jew nazzarda ngħid li jkun hemm rebħa ta' Como. Bologna dan l-istaġun tilfu xi pedini importanti milli kellhom fit-tim tas-sena li għaddiet. Weġġalhom Immobile, l-istriker li bdew jibbażaw ħafna fuqu biex isibu x-xibka u naħseb li din ħadd tkun daqqa ta' ħarta għat-tim immexxi minn Vincenzo Italiano. Rigward it-tieni logħba Lecce kontra Milan, għażil din il-logħba x'ovvjament wara t-telfa li Milan sofrew f'darhom kontra Cremonese għandhom logħba triki nsejħilha hekk kontra Lecce, tim li kull staġun ikun meqjus li ħajkun wieħed mill-isfidanti għal kontra relegazzjoni u tajjeb li nfakkar li Lecce fl-ewwel logħba tagħhom f'dan il-kampjonat ġew draw ta' kontra Genova barra minn darhom. Għaldaqstant Milan ma jaffordjawx ifallu l-punti f'din il-logħba jekk iridu jilqu l-aspirazzjoni tagħhom li iżommu posthom mat-timijiet li ċċellinġjaw għal post fl-Ewropa u ovvjament il-ħafna xnijat li qed ikun hemm dwar transfer markets xejn mu qed joħloq arja pożittiva ġewwa tim immexxi minn Allegri għalkemm skont l-odds ta' Eabet Milan jibdew bħala favoriti għal din il-logħba. Ovvjament wieħed jistenna li jkunu bħala favoriti għax ovvjament Milan huwa wieħed mill-iktar timijiet glorjużi li għandna ġewwa s-Serje A. Tant li l-bet tagħhom għal rebħa ta' Milan qiegħda 1.64. Riżultat ta' draw huwa mniżżel 3.82 fil-waqt li rebħa għal Lecce li ovvjament tkun sorpriża hija mniżla
għal 5.00. Ġifiri skont il-bet Milan huma favoriti, però kif edna tiġa Milan għad għandhom ċertu problemi fl-iskwadra u naħseb li mhux ħatkun daqstant faċli għalihom li jiksbu ir-rebħa, però ovvjament wieħed irid jara x'ħajjiġri minn din il-logħba. Jiena nazzarda ngħid li Milan din il-logħba joħorġu rebbieħa, għax ovvjament il-pressjoni ħad tkun hemm u ovvjament ma jaffordjawx jibdew jaqgħu lura mit-timijiet l-oħra. Allum daqshekk din hija l-previżjoni tiegħi, ngħaddi l-linja lil ħabib tiegħi Karl Parnis u bħal dejjem ilab b'mod responsabbli. Wave Beats Music. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Sinjuri u sinjuri, merħba, Karl Parnis, mill-Kamra Sportiva, għal-programm Id-Bassir li miġjub lilna grazzi għall-eabet.com. Illum ħanna nedżaw laqwa konfronti fl-Ingilterra, skonti ġifiri, u ta' min jgħidilkom li huwa importanti li meta ħatilabu, speċjalment l-lob tal-azzard, intom mitluba li tagħmlu dan b'mod razzjonali. Mela, dawn huma l-bets għall-lobit li għażilt jiena ta' eabet.com. Għandek il-lob li għażiltu ma' daw Brighton kontra Manchester City, fe qed naraw rebħa Brighton hija 4.33, draw 4.4 u rebħa Manchester City hija 1.46. 6-4, skużawni. Mela, naqbel ma' dawn l-odds għax il-Brighton kif nafu kull sena daw għalkemm dejjem ikollhom dak it-tim dejjem jirnexxilhom jitilfu xi bedina. Huwa ħasra, jien pereżempju l-Brighton qabbalhom ħafna qishom mal-Udinese tal-Italja. Qishom ikollhom biex imma mbagħad minħabba l-filosofija tal-klabb dawn ikollhom anke jbiħħu xi plejers ishom biex iżommu hemm. Imma dawn l-affarijiet tagħhom u mhux se nidħol f'dal-mertu ma eabet.com qed jagħtuna rebħa ta' 1.64 għal Manchester City minn away. Manchester City jifimni sissa minn ġiex lobiet għandhom 3 punti. Maħniex soltu naw il-Manchester City hekk, biss nemmen fir-remonta tat-tim u perswas li dawn ħamlu l-comeback tagħhom. Biss għalija ma stajtx ma nagħmilx din ir-roħna ta' eabet.com waqt il-programm Bassir il-logħba tal-ġemalija Liverpool Arsenal. Fejn qed naraw li Liverpool ħajkunu home u l-bets ta' din il-logħba huma dawn li ġejjin. Rebħa għal Liverpool 2.07, draw huwa 3.45 u rebħa għal Arsenal minn away jiġi 3.38. Issa wara li l-logħba tal-bieraħ sewwa nemmen li il-Liverpool ikunu huma li jitilfu ħillik. Tejli huwa tiġa qed tara titkellem hekk. Iva minħabba l-fatt li kif ġiet il-logħba l-bieraħ x'ġara? Ġara li il-Liverpool fl-aħħar, mhux fl-aħħar, anzi fil-ħin miżjud, rebħu logħba li personalment nemmen li kienu ħarmu 2 punti. Imma il-futbol dak is-sabiħ. Jien hekk ma jogħġbuni xejn l-Ingliżi, għalkemm jien kif tafu nħobb il-futbol Taljan u nżomm insegwi ħafna it-timijiet Ingliżi. Imma jien għalija it-timijiet Ingliżi huma kapolavura ċerti affarijiet fejn jidħol speċjalment li huma jieqfu mat-tisfira finali. Minħabba l-fatt li anka meta kont żgħir jien niftakara isa xi ħaġa qed tiġri issa
niftakar il-Manchester United qed jitilfu il-finali ta' Champions League kontra l-Bayern Munich, tiġa kienu ħajibdew jengrejvjaw l-isem tar-rebbieħ u fil-ħin ekstra li ta' ġifiri fl-injury time, il-Manchester United irnexxielhom idawru telfa f'rebħa. U dan ġaraw koll il-biraħ. U to tell you the truth, għal-Liverpool kienet tkun ftit disfatta wkoll. Għalkemm il-Newcastle fl-opinjoni tiegħi huma tim tajjeb ħafna speċjalment home, biss kienet tkun disfatta l-Liverpool li dawn kien joħorġu punt biss minħabba l-fatt li huma għandu perjodu mhux ħażin ukoll jilagħbu b'raġel inqas. Issa, rigward il-logħba Liverpool-Arsenal. Arsenal u Liverpool mela li huma tnej ta' min jinnota di huma tnej punti massimi sewwa ta' min jinnota mela li dawn sewwa xi ħadd minnhom ħajwaqqa xi punti. Ġifieri żguri daw it-tnej wara t-tielet ġurnata tal-kampjonat Ingliż mhux se jkollhom 9 punti. Ġifieri jekk draw jiġu 7 inkella wieħed biss jista' jkollu 3 punti vantaġġ. Mela, nistennew u naraw jekk Alla jrid il-lob li jmiss fil-weekend li jmiss. Nirringrazzjakom u xejn ma ngħidilkom. Dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. Wave Beats Music. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli.